Il-vittmi tal-qtil Doppju f'Taslima mietu b'tiri f'rashom. Dan sqarru l-espert tal-Qorti waqt il-kumpilazzjoni ta' Viktor Dragomanski, wieħed mill-akkużati mixlija bil-qtil tal-koppja Chris Pandolfino u Ivor Maciejowski, lura fit-18 ta' Awwissu. Fil-qorti, l-investigaturi ddeskrivew dan l-omiċidju bħala Serqa bi Pjanar Fjakk l-Rriżultat fi Qtil Doppju. L-investigaturi qalu li minkejja l-fatt li l-vittmi mietu b'tiri, il-feriti li soffriet il-koppja kienu differenti. Il-tabib forensiku Mario Scerri spjega li Pandolfino kellu fuqu 5 punti ta' referenza, iżda kienu biss 2 mill-5 tiri li nifdu u ħarġu minn ġismu. U kompla jispjega li Pandolfino kellu feriti fuq xoftu, onqu u ferita f'qalbu. Scerri qal li osserva daqqiet mal-bib ta' barra fejn biswitu instab Pandolfino. Xedu wkoll żewġ patoloġisti li ħejjew l-awtopsja li spjegaw li Dr. Pandolfino kellu 12 ferita, iżda mhux kollha kienu kawża ta' arma tan-nar, hekk kif uħud minnhom kienu tbenġil. Patoloġista minnhom spjegat li 3 tier instabu f'ġisem Pandolfino fost oħrajn f'qalbu, fl-istonku u oħra li għaddiet mill-iskutella ta' rasu. Fl-awla, il-maġistrat ġew mifsud qal li maċċettax applikazzjoni li rċieva biex jirrilaxxa l-karozza tat-tip VW Tiguan li kienet misruqa u li setet kienet użata mill-allegat aggressuri. Abdul Rahman Mustafa El-Ħasuni, Libjan li għandu 25 sena u jgħix Taslima wieġeb mhux ħati meta tressaq il-qorti mixli b'pussess aggravat ta' droga. Huwa ġie mixli li kellu fil-pussess tiegħu id-droga MDMA f'ċirkostanzi li juru li ma kienitx għall-użu personali tiegħu. Dan fil-waqt li kien akkużat li wettaq reat viċin post li fih jiltaqgħu iż-żgħażagħ. Il-qorti laqgħet talba l-ħelsien mill-arrest wara li semat li l-akkużat kien arrestat f'Settembru iżda kien inħeles bil-police bail. 3 Somali li l-età tagħhom tvarja bejn l-etajiet ta' 24 u 26 sena ammettew li ħebbew u serqu Ungeriż f'San Ġiljan fil-waqt li żammewh kontra l-volontà tiegħu u darbuh ħafif. L-iżgħar mill-irġiel Somali kien akkużat li huwa riċediv fil-waqt li raġel ieħor kien akkużat li kiser kundizzjonijiet ta' sentenza sospiża u li huwa riċediv. Dan fil-waqt li t-tielet wieħed ġie mixli li jeddet lill-vittma bil-ġebel. Il-maġistrat Doreen Clark ikkundannat 2 mit-3 irġiel għal 4 snin ħabs, fil-waqt li r-raġel li jeddet lill-vittma bil-ġebel weħel 3 snin ħabs. Libjan ta' 21 sena weħel 7 xhur ħabs wara li ammetta l-akkużi miġjuba kontrih meta ttella l-qorti mixli biffalsifikar ta' passaport. Fil-qorti l-prosekuzzjoni spjegat li l-imputat ikkollabora mal-pulizija u saħansitra wassal għall-identifikar ta' aktar persuni li jiffalsifikaw dokumenti. 4 Sudaniżi li wieħed minnhom għadu taħt l-età weħlu sentenza ta' ħabs wara li pruvaw jaħarbu bil-katamaran u ndbagħtu lura pajjiżna. L-akkużati ammettew l-akkużi miġjuba kontrihom u l-qorti ikkundannat lil minorenni għal 3 xhur ħabs, fil-waqt li 3 Sudaniżi l-oħra weħlu 4 xhur ħabs.